Is-sena l-oħra żdiedu l-impjiegi fis-settur tat-turiżmu. Dan meta nħolqu 127 impjieg fuq bażi full-time u 460 impjiegi fuq bażi part-time. Bejn l-2008 u l-2012 l-impjiegi fis-settur tat-turiżmu naqsu b'482 impjieg. Għal dan il-Ministru tat-Turiżmu Carmen Uvella waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern li jaħdem. Fatt fil-waqt li fl-aħħar 5 snin bej 2010 date u 2010-12 kien hemm tnaqqis fis-settur, is-settur tilef kważi 500 ġob. Is-sena li għaddiet dik id-downward trend in-niżla fl-impjiegi fis-settur tat-turiżmu irnexxielna nwaqfuha u anke nirriversjawha. Jiġifieri qed naraw li din is-sena li għaddiet kellna żiediet flok tnaqqis f'dak li hu s-settur tat-turiżmu. B'kollox fis-sena 2013 f'pajjiżna ġew 1,600,000 turist. Dan ifisser żieda ta' 10% meta mqabbel mas-sena 2012. B'kollox it-turisti li żaru pajjiżna ħallew 1.4 biljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Ministru Carmen Uvella rrimarka li anke x-xhur tax-xitwa raw żieda fl-ammont ta' turisti li żaru pajjiżna. F'Jannar ta' din is-sena, it-turisti li żaru pajjiżna żdiedu b'7% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Filwaqt li fix-xahar ta' Frar kien hemm żieda ta' 9.3%. It-tkabbir fis-settur tat-turiżmu fisser żieda anke fin-numru ta' persuni li żaru s-siti storiċi ta' pajjiżna. Matul is-sena 2013 kienu bosta turisti li żaru s-siti storiċi ta' pajjiżna. L-Heritage Malta affettwa b'mod pożittiv għaliex kien hemm ċertu mużewijiet u siti bħal Ħaġar Qiem u l-Imnajdra fejn it-turisti in-numru tat-turisti żdiedu. Il-Ministru Vella temm jgħid li bħalissa dejn diskussjonijiet bilan li pajjiżna jesperjenza niċed ġodda fit-turiżmu, mod speċjali dak relatat mat-turiżmu mediku, reliġjuż u anki turiżmu fil-moda.